Fil-palazz tal-President, il-President tar-Repubblika Mari-Luís Kolejro Preka u r-raġel tagħha Edgar Preka laqgħu l-awguri tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-membri tal-kabinett. Hawn il-President tkellmet dwar il-ħidma tal-Gvern matul is-sena li għadha kemm għaddiet. Qalet li filwaqt li rridu nifirħu b'riżultati pożittivi li kiseb pajjiżna fi tkabbir ekonomiku, il-Gvern irid jara li l-ġid qed jitqassam bejn kulħadd. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-ugwaljanza tinsab fuq l-aġenda għas-sena 2015. Tema li se tinkludi l-integrazzjoni ta' persuni b'diżabilità u rwol aktar attiv tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Fuq l-istess tema u elenka l-bżonn ta' diskussjoni miftuħa dwar is-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni f'pajjiżna. Fil-palazz il-President laqet ukoll l-awguri tal-Isqof Charles Scicluna u l-Isqof Emeritu Paolo Cremona, tal-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, tal-Speaker Angelo Farrugia, tal-membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, tal-membri tal-Gudikatura u tal-Presidenti Emeriti. Intant il-Prim Ministru flimkien mal-membri tal-Kabinett żar ukoll il-Palazz tal-Arċisqof fejn wassal l-awguri tiegħu lill-Isqof Charles Scicluna u l-Isqof Emeritu Paolo Cremona. Joseph Muscat fisser kif il-Gvern se jibqa' jgħoss is-separazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja, prinċipju li fi kliemu huwa fundamentali f'kull demokrazija. Madankollu l-Prim Ministru żied li l-Istat irid iżomm l-aqwa relazzjoni possibbli mal-awtoritajiet ekklesjastiċi. Min-naħa tiegħu l-Isqof Scicluna sostna li l-Knisja hija dejjem disposta biex tikkollabora mal-Istat f'dak kollu li jitratta d-dinjità tal-bniedem. Aktar tard matul il-jum, il-Prim Ministru Joseph Muscat kien preżenti fil-Berġa ta' Kastilja fejn il-pubbliku attenda biħġaru biex jawgura l-isbaħ xewqat għas-sena l-ġdida.